tpoġġew l-aħħar żewġ strutturi tal-ħadid tal-pont pedonali fi Bla tal-Bajda. F'40 siegħa ta' xogħol mill-ġimgħa filgħaxija, il-ħaddiema u kuntratturi ta' infrastruttura Malta bdew jaqdu f'posthom l-aħħar żewġ strutturi li jiffurmaw il-gverta ta' 105 metri bejn il-Ħamrun, il-Marsa u l-Furjana b'investiment ta' 2 miljun euro. Dan il-pont ġdid se jaqsam minn fuq triq San Ġorġ Preka biex jaqqad triq il-kbira San Ġosep fil-Ħamrun ma' Spencer Hill u l-inħawi tal-Menqa fil-Marsa, kif ukoll it-terminals tal-vapuri tal-passiġġieri u l-Park and Ride tal-Furjana. B'hekk dawk li jimxu jew jużaw ir-rota se jkollhom aċċess iktar sigur minn naħa għall-oħra ta' din it-triq arterjali u jitneħħa l-bżonn tal-Pelican Lights li hemm bħalissa. Il-pont se joħloq aċċess dirett tal-5 waqfiet tal-karozzi tal-linja li hemm fl-inħawi u se jagħmilha aktar faċli għal passiġġieri li jkunu jridu jibdlu l-karozzi tal-linja biex jivvjaġġaw minn u lejn diversi lokalitajiet fin-nofsinhar tal-pajjiż. L-istruttura se jkollha rampi baxxi biex iċ-ċiklisti u dawk li vjaġġaw bil-mixi jaqsmu min naħa ta' triq il-kbira San Ġosep il-Ħamrun lejn in-naħa l-oħra ta' triq fil-Marsa jew bil-kontra. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal kif ħafna mix-xogħol sar u se jkompli jsir matul il-lejl biex it-triq tagħmel l-inqas ħin possibbli magħluqa. Fil-fatt, it-triq mistennija tinfetaħ mill-ġdid sal-ħadd f'nofsinhar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.